Fl-Isptar Monte Carmeli ġie inawgurat blokk wieħed li jinkludi faċilità ġdida b'46 sodda għal kura tas-saħħa mentali akuta. Il-faċilità mistennija tibda tilqa' l-ewwel pazjenti fil-ġranet li ġejjin skont skeda maqbula minn esperti fil-psikjatrija u l-infermerija. Il-proġett fassal biex jipprovdi ambjent sigur u terapeutiku għal pazjenti. Tħabbar ukoll li fil-jiem li ġejjin se jinfetaħ ġnien terapeutiku biswit il-binja bħala spazju fil-beraħ għal pazjenti. Fl-inaugurazzjoni il-Ministru Joe Nabela qal li l-proġett għandu jwassal għal kwalità aħjar fil-kura tas-saħħa mentali. Qal li dawn iż-żewġ swal li se joffru spazju għal 46 pazjent inqalgħu ta' taħt fuq b'investiment ta' 7.7 miljun euro. Spjega li f'dawn is-swali ser jiddaħlu pazjenti akuti sakemm jitlesta l-proġett il-ġdid fl-Isptar Mater Dei. 5 miljun euro mill-investiment ġew finanzjati minn fondi Ewropej permezz tal-faċilità għall-irkupru u reżiljenza. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi qal li dawn il-fondi ser jissarfu f'infrastruttura tas-saħħa aktar moderna u effiċjenti fl-użu tal-enerġija fl-Isptar Monte Carmeli. B'reazzjoni, l-MUMN qalet li għandha tħassib serju dwar is-sigurtà tal-ġnien terapeutiku fil-faċilità l-ġdida ta' blokk wieħed fl-Isptar Monte Carmeli li ġiet inawgurata llum. Il-Union qalet li l-infermiera qajmu tħassib mal-management dwar id-disinn u s-supervizjoni tal-ġnien u sostniet li ma natax tweġiba għar-rapporti li saru. L-MUMN allegat ukoll li l-ġnien għadu ma ġiex iċċertifikat uffiċjalment bħala sigur għall-użu tal-pazjenti. B'reazzjoni għat tħassib tal-MUMN, iċ-Chairman Kliniku tas-Servizzi tas-Saħħa Mentali, il-Professur Anton Grech, assigura li s-swali psikjatriċi l-ġodda jilħqu standards internazzjonali. Qal li trasferiment tal-pazjenti lejn il-blokk ser isir b'mod gradwali u sa meta l-pazjenti jingħataw aċċess għal ġnien terapeutiku dan ser ikun ġie assigurat biex tkun garantita s-sigurtà tal-pazjenti kollha. Il-Professur Grech qal li s-swali ġew iddiżinjati apposta għal pazjenti psikjatriċi akuti u kemm l-istruttura kif ukoll l-amara jagħtu priorità lil ħtiġijiet u s-sigurtà tal-pazjenti. Żied li biex jgħinu fl-irkupru u l-benesseri, is-swali jinkludu ġonna li jipprovdu aċċess essenzjali għan-natura u spazji miftuħa. Qal li l-ftuħ ta' dawn is-swali jirrappreżenta avvanz importanti fil-kura tas-saħħa mentali b'ambjent modern sigur u li jilqa' lill-pazjenti. Qal ukoll li trasferiment u l-kura tal-pazjenti ser isiru pass pass flimkien ma' miżuri paralleli ta' sigurtà biex tkun imħarsa s-sigurtà kemm tal-pazjenti kif ukoll tal-istaff fis-swali u fil-ġnien terapeutiku.